Fix-xhur li ġejjin se jsir investiment fis-servizz tal-ġudikatura mod speċjali biex jitnaqqas l-att ta' ġurijiet pendenti quddiem il-qrati Maltin. Bħalissa hemm 80 ġuri pendenti madankollu il-proċedura legali attwali tippermetti li 15 biss minn dawn jistgħu jsiru fl-immedjat. Minn dawn il-15 il-ġuri, 8 huma diġà appuntati fil-waqt li s-7 l-oħra qegħdin jistennew li jiġu skedati. L-aktar raġuni komuni għaliex ġuri jibqa' pendenti hija l-eċċezzjonijiet jew proċeduri kostituzzjonali li jwaqfu l-ġuri milli jkompli javvanza. Ir-reati jew l-akkużi l-aktar komuni fost il-ġurijiet pendenti kollha jinkludu dawk marbuta ma' droga jew ma' traffikar tagħha u omiċidi. Fil-fatt huma 34 ġurijiet li għandhom rabta ma' reati ta' droga, 17 b'rabta ma' omiċidi u 11 ma' traffikar ta' droga. Kemm ġuri ilu pendenti ivarja bi 3 minnhom ilhom mill-2008 fil-waqt l-aktar ġurijiet pendenti huma brabta ma' reati u akkużi fl-2021 bi 15 il-ġuri. Il-maġġoranza assoluta tal-ġurijiet jirrigwardaw Maltin. Dwar din l-istatistika l-Ministru għall-Ġustizzja Jonathan Attard qal li s-sitwazzjoni preżenti trid tiġi indirizzata holistikament fid-dawl tal-fatt li mistennija aktar riformi fil-qasam ġudizzjarju. Naraw li dak li huma riformi li qegħdin naħdmu fuqhom l-effett tagħhom se jwassal biex ikunu f'ċirkostanzi u konna l-abilità kollha neċessarja biex nipproċessaw u ma nħallux in-numri jkomplu jakkumulaw. Attard spjega wkoll li l-qasam ġudizzjarju ta' pajjiżna għandu aspettattiva għolja għal ġejjieni b'mod partikolari fejn jidħol id-dewmien tal-proċeduri. Fil-binja tal-qorti, il-belt bħalissa għaddej xogħol infrastrutturali sabiex il-qorti jkollu l-kapaċità jilqa' żewġ ġurijiet f'daqqa. Fix-xhur li ġejjin se tinħoloq awla oħra adattata b'mod partikolari għal ġurijiet minħabba li dawn huma differenti minn awli oħra. Dwar dan tispjega Eunice Grek Fiorini li hija l-kap eżekuttiv tal-Aġenzija għas-Servizzi tal-Qorti. Mal-periti għamilna pjanta ta' l-awla dan is-setup kollu biex kif din tkun lesta il-ġurijiet jistgħu jsiru tnejn at the same time. M'għandix għalfejn imħallef jieħu l-bidu tax-xahar u li mħallef liħor jieħu in-nofs tax-xahar liħor u jekk ikun hemm overlap għax hekk ġuri jdum ħajkonna problema aħna fejn ħansibulhom post biex jaħdmu. Allura hekk inkunu qegħdin solvu dik il-problema u kull imħallef jista' jagħmel iktar minn ġuri wieħed f'xahar. Din l-awla mistennija tkun lesta sal-aħħar ta' din is-sena.